Wara li issa l-kuntratt tal-isptarijiet sewa lil Maltin is-somma ta' 240 miljun euro, Steward issa qed jitolbu lill-Gvern Malti 18 miljun ieħor, filwaqt li qed jikkritikaw ħan-nuqqas ta' skrutinju li suppost għamel fuq Vitals. Steward Healthcare qed jgħidu li daħlu fi spejjeż ta' 12 miljun addizzjonali minħabba l-konċessjonijiet mogħtija lil Vitals, kif ukoll fi spejjeż ġudizzjarji. Huma qed jisqu li ma jistgħux isolvu l-problemi mingħajr l-għenuna tal-Gvern. Steward kitbu dan kollu fittra lill Prim Ministru Robert Abela fejn taw ċamata lill-Gvern meta qalu li huma qed jiffaċċjaw spejjeż legali dwar kwistjonijiet marbuta ma' prattiċi ħżiena ta' Vitals fi żmien meta l-Gvern Malti suppost kien involut mill-qrib fil-proċess kollu, inkluż l-iffinanzjar u l-kostruzzjoni. L-ittra firmata minn Armin Ernst titlob evidenza tas-superviżjoni li kien qed jagħmel il-Gvern, imma mhux hekk biss. Ernst, li kien ukoll direttur tal-istess Vitals qabel ma jingħaqad ma' Steward, fittra separata talab 18.6 miljun euro u lill-Prim Ministru Malti qallu aħfir li ħankun skjett imma bażikament aħna qed nissussidjaw is-saħħa f'Malta. Fl-istess ittra żvelata mill-Malta Today, Ernst irrefera għal ftehim li sar mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat f'Novembru li għadda, fejn qal li kien taħt l-impressjoni li kienu fil-qrib li jiffirmaw Memorandum of Understanding. Dan ma sarx minħabba l-kriżi politika li faqqet. Issa qal Ernst wasal iż-żmien biex jitħallsu l-flejes dovuti lilhom bla telf ta' żmien u biex ikun iċċarat darba għal dejjem il-futur ta' dan il-proġett. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ilha xhur tisħaq li l-Gvern għandu jwaqqaf dan il-kuntratt li kull ma għamel kien li sewa lill-poplu Malti aktar minn 240 miljun euro, bir-riżultat li sa issa għadu ma sar l-ebda tip ta' investiment minn Steward la f'St. Luke's, la f'Kering Grek u lanqas fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dirija saħansitra ħal kwistjoni l-qorti bilan li dawn l-isptarijiet jirritornaw lura għand in-nies.